eluf kbar jekk mhux miljuni li qed jintefqu bla doċ minn flus il-poplu fuq avvenimenti, sponsors u lussu. Din hija s-sitwazzjoni fih dan l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu e kif l-MTA marret over budget b'madwar 20 miljun euro bil-gvern għad irid iħallas il-kredituri. Sorsi qrib il-Journal Times of Malta saħħu li l-MTA qed tbassar li tisbuq il-budget allokat ta' sena, jiġifieri 108 miljun euro b'21 miljun ieħor. Is-sorsi komplu jispjegaw illi l-awtorità talbet formalment biex jisdidula l-fondi ħalli tħallas id-djun li għandha. Madankollu sissa dan il-budget addizzjonali għadu ma ġiex approvat fil-waqt li l-kju tal-kredituri qed jiżdied. Nies illi ilhom snin twal fiċ-ċivil ma jistgħux jifhmu kif l-ispejjeż tal-MTA sparaw daqshekk il fuq bil-Prim Ministru Roberta Bela jidher li jinsab konxju tas-sitwazzjoni. Il-Ministru Clayton Bartolo li wara l-elezzjoni ġenerali reġa' ġie konfermat mill-istess Bela bħala Ministru tat-Turiżmu għandu pressjoni kbira fuqu sabiex jindirizza dan l-iskandlu fin-nefqa tal-MTA. Fost diversi affarijiet illi għad irid jindirizza jwieġeb għalihom Bartolo, hemm kemm ġiet tiswa s-serata tal-Malta Film Awards, domanda li sallum il-ġurnata xhur wara dan l-avveniment, Bartolo għadu qed jaħrab minnha. Sorsi li bl-MTA saħħu li l-parti mill-ispiża ċertament li marret biex tħallsu l-pagi tal-ħaddiema li ddaħlu fl-ajruport waqt l-eqel tal-pandemija sabiex għamlu xogħol relatat ma' testijiet tal-COVID. Madankollu żgur dawn l-ispejjeż partikolari ma laħqux dawn l-20 ta' miljuni tal-euro. L-istess sorsi saħħu mal-ġurnali li l-ispejjeż intefqu fuq vjaġġi barra minn Malta, akkomodazzjonijiet lussużi, divertiment għall-istaff kif ukoll avvenimenti eżaġerati organizzati mill-istess MTA. Ġi spjegat ukoll illi sansitra uħud mill-istaff tal-MTA għadu flukandi lussużi lokali bi spejjeż minn but il-poplu waqt ċertu avvenimenti organizzati mill-istess awtorità fost l-oħrajn l-attrazzjoni tal-Milied tal-Fairyland, avvenimenti li kien organizzat fil-Belt Valletta. Huwa propju minħabba dan kollu li qed tikber il-pressjoni fuq Roberta Bela u Clayton Bartolo sabiex tintrefa r-responsabilità ta' dan it-berbeq kollu waqt li l-Ministru tal-Finanzi irid jissikka ċinturin ma' ministeri u dipartimenti oħrajn.